Isma, se narak Encounter? Intajba grazzi, u inti? Ajma kif qed sew, se narak Encounter? Encounter. Encounter, li qed norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għaż-żgħażagħ u għall-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkun ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mia. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link miflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social stana ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar encounter. Ma hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jew ninġabru għal dan il-mument ta' talb flimkien, niftakru anki f'tant persuni li wednihom it-talb tagħna u għal min nixtiequ nofru anki din il-qudiesa. Nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet tagħna u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilna sħiħu bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien waslu fil-belt ta' Modin il-messaġġiera tas-Sultan bl-inkarigu li jġelu lin-nies jitilqu r-reliġjon tagħhom u jordnawlhom li joffru sagrifiċċji. U ħafna mill-Iżraelin resqu lejhom, imma Matatija u wliedu inġemgħu għalihom waħedhom. Imbagħad il-messaġġiera tas-Sultan daru lejn Matatija u qalulu: Inti l-kap f'din il-belt, bniedem kbir u taġieħ, imdawwar b'uliedek u ħutek. Mela ibda int l-ewwel wieħed u għamel dak li ordna s-Sultan bħalma għamlu l-ġnus kollha, l-irġiel ta' Ġuda u dawk li baqa' Ġerusalemm. Hekk tkun intu wliedek fost ħbieb is-Sultan, onorati b'rigali tad-deheb u l-fidda u doni oħra. Imma Matatija olla leħnu wieġeb: Imqar jekk il-ġnus kollha li qegħdin taħt il-ħakma tas-Sultan jisimgħu minnu u kull wieħed minnhom iħalli reliġjon ta' missirjietu u joqogħdu għall-ordnijiet tiegħu. Jiena u liedi u ħuti nibqgħu mexxin skont il-patt ta' missirijietna. Ħażin għalina jekk nitilqu l-liġi u l-kmandamenti. Ma nisimgħu qatt minn kliem is-Sultan u ma nitbedux mir-reliġjon tagħna
lejn ix-xelluk jew lejn il-lemin. Kif temm dan id-diskors wieħed ludi ħareġ quddiem kulħadd biex joffri s-sagrifiċċju fuq l-artal f'modin skont id-digrit tas-sultan. Malli raħma tagħtija xell bil-adab u tqanqlu ġwennieh u far bil-qilla kif tridu l-liġi u bġirja waħda mara l-fuqu u qatlu fuq l-artal. Fl-istess ħin qatel il-messaġġier tas-sultan li kien qiegħed jisfurzhom biex jissagrifikaw u ġarra fl-artal. U xell biż-żelu għal-liġi bħalma kien għamel Finehas lil Zimri bin Salu. U Matatija mbagħad beda jgħajjat mal-belt u jgħid bleħenoli. Kull min huwa jur għal-liġi u jrid jibqa' jżomm il-patt joħroġ warajja. U ħarapu wliedu lejn il-muntanja u ħallew warajhom kull ma kellhom fil-belt. Imbagħad ħafna li kienu jħobbu s-sewwa u d-dritt niżlu fid-deżert biex joqogħdu hemmhekk. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Alla il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla' x-xemx sa fejn tinżel. Imma Sion il-ġmil tagħha Alla wera d-dija tiegħu. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inġemgħu ħbieb qudiemi, għamlu l-patt miegħi b'sagrifiċċju u ħabbru s-smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' radd il-ħajr u rott l-għoli il-wedid tiegħek. Imbagħad sejjaħli f'jum id-dwejjaq, jinneħissek u inti tweġġaħni. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Illum la twebsux qalbkom iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalem u kif ra beda jibkija u jgħid: Mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu taġit għalik. Imma issa dan hu moħħbi minn għajnejk. Għax qed jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk brampa u jgħalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġarfu lilek u lil uliedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli ma għaraftx iż-żmien ta' żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju illi smajna illum ipoġġilna ħafna mistoqsijiet u fost l-oħrajn xtaqt impoġġi għal riflessjoni tagħna waħda partikolari, simili imma għal diversi sitwazzjonijiet. Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalem għadna kif smajna. Nafu x'qed jiġri f'dawk l-inħawi u kemm qed nitolbu għal paċi. Kieku Ġesu imur qrib Ġerusalem millum, tajt x'jagħmel? Jerġa' jibki? Imma jew ma nibqgħux biss fuq Ġerusalem u l-kelma t'Alla impoġġuha iktar qrib tal-ħajja tagħna. Kieku Ġesu jiġi f'pajjiżna, jibki? X'jgħidilna? Kieku Ġesu jiġi fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna u jarana kif qegħdin naħdmu
u kif qegħdin niftehmu u nagħmlu x-xogħol tagħna u dmirna sew. X'i jagħmel Ġesu? Jibki? Ħaniġu iktar qrib. Kieku Ġesu jiġi jżur id-dar tagħna, jidħol fiha f'kull kamra. X'i jagħmel? Jibki Ġesu? X'ikun irid jgħidilna? U jekk Ġesu jidħol iktar fil-qrib u jħares lejn il-ħajja tiegħi u tiegħek, aħna li qegħdin nipparteċipaw f'din l-Ewkaristija fuq ħajjitna kif qegħdin ngħixu. X'i jagħmel Ġesu llum? Jibki u x'i jgħidilna? Kif smajna fil-Vanġelu tal-lum, jgħidilhom intom ma raftux iż-żmien ta' żjara li saritlek. Min jaf kemm il-darba jżurna l-mulej u jibatilna messaġġi fil-ħajja tagħna u aħna ma nagħtux każ. Min jaf kemm il-darba għamilna għażliet żbaljati għax la waqafna naħsbu u lanqas tlabna wisq inqas tlabna l-għajnuna tal-erf tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla u allura ma tkellimniex ma' Ġesu biex narfu x'jixtieq jgħidilna. Min jaf kemm il-darba għamilna anki prioritajiet żbaljati f'kull ġurnata. Xi ħaġa li importanti nitfgħuha lura. U xi ħaġa li forsi toġobna nitfgħuha l quddiem. U allura nisbaljaw il-prioritajiet ta' kull ġurnata. Min jaf kemm il-darba minna anki żbalji fl-għażliet ta' ħajjitna. U mbagħad wara li għamilna l-iżbalji ta' ħajjitna mhux dejjem konna kapaċi nammettu. Mhux dejjem konna kapaċi nitolbu skuża. Mhux dejjem erfajna r-responsabbiltà tal-konsegwenzi tal-għażliet żbaljati tagħna. U forsi ppruvajna anki inwaħħlu f'ħadd ieħor u niddefendu lil nfusna. Kemm nagħmlu żbalji minn dawn kuljum żgħar jew kbar tul ħajjitna. Smajna l-isfida li kultant ikonna fis-soċjetà l-ewwel qari ma tagħtija biex jibqa' jħares il-liġi u l-kmandamenti u ma jaqax mal-kurrent ta' dak li forsi tkun qed tipproponi s-soċjetà ta' madwarna, il-bogħod minn kull twemmin falla. Kif baqa' sod sal-aħħar u kien sod sew fit-twemmin tiegħu, fil-konvinzjoni tiegħu. U anki s-salm li repetejna flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Aħna nixtiequ narawha din is-salvazzjoni ta' Alla. Nixtiequ ikonna esperjenza ta' din is-salvazzjoni ta' Alla minn din id-dinja stess. Nixtiequ nkunu fil-paċi fil-preżenza ta' Ġesu li huwa qrib tagħna u jrid ikun magħna biex verament nħossu dak il-ferħ ġenwin li jixtieq jagħtina. U anki jagħtina l-konsolazzjoni u rassenjazzjoni f'sitwazzjonijiet li ma jiddependux minna, diffiċli ta' tbatija. Illi jkollna ngħixuhom l-aħjar mod u naqdu d-tbatija tagħna ma' tbatija tiegħu wkoll li mitalina fuq is-salib minn fejn ġiet is-salvazzjoni. Kemm verament ngħiduha bil-qalb allura dan ir-rispons lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla, kemm nemmen fiha din is-sentenza li rrepetejna. Ejjew inkomplu din l-Ewkaristija. Nitolbu l-mulej biex jiġi qrib tagħna, biex ikun magħna u jimxi magħna tul ħajjitna, fis-sabiħ u anke fid-diffiċli, biex ma naqtaw qalbna qatt. U tajjeb illi nagħmlu kuraġġ il xulxin għax hawn min qed iħossu waħdu u hawn min jaqta' qalbu wkoll. Ejjew inkunu ta' kuraġġ għal xulxin biex niskopru iżjed l-imħabba u s-salvazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu t-talb tagħna. Minkejja n-nuqqas ta' fedeltà tagħna, il-mulej jibqa' jżur lill-poplu tiegħu u jistiednu għall-indiema
Inres u qoddimu dawn it-talbit tagħna u aħna u ngħidu wara kull talba ħen għal poplu tiegħek mulej. ħen għal poplu tiegħek mulej. Meta l-Knisja tersa quddiem l-artal tiegħek, niedma u sobjena, flimkien, ħen għal poplu tiegħek mulej. meta dawk li jmexxu l-popli ma jirrispettawx il-liġi tiegħek u l-libertà tal-kuxjenza, flimkien, ħen għal poplu tiegħek mulej. meta id-batija u l-inġustizzja ma jmissux il-qalb tagħna u jiftħuha għal iżjed ġenerożità, flimkien, ħen għal poplu tiegħek mulej. meta aħna nwebsu il-qalb tagħna għal kelma tiegħek, flimkien, ħen għal poplu tiegħek mulej. O Alla, li bat l-Ispirtu Qaddis tiegħek bħal nar jaqbad fi qlubna, għatina nitolbuk li qatt ma ninalqu għal grazzja tiegħek u nfittxu li nagħmlu biss dak li joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lil kobor tiegħek jaqalalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwa xieraq tas-sew, Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr, bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, u mwieled minn Marija Verġni, u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed flimkien intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li qed nitolbu b'mod speċjali għalihom f'dil qudiesa. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu kielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Nroddu ħajr ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakrukom li nhar il-ħadd li ġej kulħadd huwa mistieden jattendi ċ-ċelebrazzjoni tal-Festa ta' Kristu Re u l-għeluq tas-sena liturġika bl-għasar u l-barka sagramentali. Din iċ-ċelebrazzjoni ddiċeżana se ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u tibda fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ ninformawkom li minn nhar it-tnejn li ġej 27 ta' Novembru sal-ħamis 30 ta' Novembru aktar minn 40 nisqof Ewropew se jkunu Malta sabiex jiddiskutu suġġetti importanti li jolqtu l-fidi nisranija fl-Ewropa, mod partikolari dwar kif il-Knisja fl-Ewropa tista' tkun sinodali. L-insara kollha huma mistiedna jipparteċipaw fil-qudies li se jsiru matul din il-laqgħa f'Malta sabiex flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija bħala Knisja waħda. It-tnejn, il-qudiesa tal-ftuħ se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija u titmexxa mill-Kardinal Mario Grech. L-għada tlieta, il-prefett tad-Dikasteru tal-Isqfijiet se jmexxi qudiesa fir-Rotunda tal-Mosta fis-6:30 ta' filgħaxija. L-erba' imbagħad 28 ta' Novembru l-Arċisqof Charles Xikluna se jmexxi qudiesa fil-Katedral tal-Imdina fis-6 ta' filgħaxija. Kulħadd mistieden jattendi. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' xi 4 jew 5 minn nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum se nagħmlu l-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna palma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera min hu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li tqeva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.